student tal-università, tigradwa, tieħu l-istipendju u ssib job mhux għax ikun hemm billboard b'xi ħadd isod widnejh, imma xi jkun hemm xi ħadd qed jisma' b'widnejh vera u jirrispondi ċara dak li għandu bżonn. Għaliex meta tpoġġi l-għażla quddiemek, meta qed tittażel, x'joffri l-Partit Nazzjonalista taf. Jiġifieri aħna partit li fil-maltemp id-dajsa ta' pajjiżna mexxejnija u ħriġnija mill-maltemp. Fl-istess nifs li ħaddieħor kien qiegħed jgħidilna bil-kontra. Kien qed jgħidilna għamlu bħal Ċipru u sentej wara nindunaw li kieku għamilna bħal Ċipru kieku tħanna ġo ħajt. Ma Muscat, laqqas di, ma nafux x'qed joffri, x'qed jipproponi, x'inhuma suġġerimenti tiegħu, kif nistgħu, fejn jiridu mmorru u allura kif nistgħu nafdaw il-ġejjieni tagħna f'xi ħadd li laqqas għandu l-kuraġġ jiffaċċa l-għażla. M'għandux laqal li l-poplu tagħna jgħidu l-alternattivi għall-politika huma daw.